4 ta' Marzu, San Kazimieru, prinċep tal-Polonja, għex bejn l-1458 u l-1484. San Kazimieru twieled fit-3 ta' Ottubru fil-Palazzi Rjali ta' Krakow, il-Polonja. Kien it-tielet fost 13 il-wild tar-Re Kazimieru IV tal-Polonja u ta' Elisabetta, prinċipessa tal-Awstrija. Sa minn tfulitu kien reliġjuż u għal xi żmien kien jieħu d-direzzjoni spiritwali tiegħu mingħand il-kanonku Ġwan Długosz, bniedem ta' spiritwalità kbira. Kellu devozzjoni kbira lejn il-Madonna u kien jgħidilha kuljum it-talba kuljum nanni lil Marija ta' San Anselmu u xtaq li meta jmut kopja ta' din it-talba tindifhem miegħu. Kien jgħix ħajja sempliċi u mingħajr privileġġi li kellu bħala prinċep, anzi kien juża flusu u l-influwenza tiegħu biex jgħin lill-foqra. Fl-1471, meta lanqas biss kellu 15-il sena, missieru bagħtu imexxi l-armata u jinvadi l-Ungerija biex inneħħi lir-Re Mattejas mis-seta u jilħaqu floku. Iżda meta għaraf li kien ser iwettaq inġustizzja, malajr abbanduna dan il-pjan. Biex ma jżidx is-sens ta' telfa f'missieru, mar irtira għal 3 xhur f'kastell. Fl-1479 sal-1483 San Kazimieru iggverna il-Polonja flok missieru li kien mar il-Litwanja. Il-Pollakki kienu jaraw fih raġel twajjeb u rett u kienu iħobbuh ħafna. Meta missieru riedu jiżżewweġ lit-tifla tal-Imperatur Federiku ma rridx. Kien ilu li jagħmel il-vot taċ-ċelibat. Fl-1484 kellu attakk qawwi fil-pulmuni u billi kien ġa debboli bis-sawm u bil-penitenza ma felaħx għalih. Miet ta' 25 sena fil-qorti ta' Grondo u għaw sejjer lejn il-Litwanja wara ħajja qaddisa u ġie midfun fil-Kappella tal-Madonna fil-Katedral ta' Vilna u huwa il-patrun tal-Polonja. Ommu, wara li rabbietu fil-biża' ta' Alla, fdat lil Kazimieru f'idejn Patri Długosz, bniedem reliġjuż ta' bilħaq. Kellu don speċjali għall-edukazzjoni taż-żgħażagħ, flimkien mal-erf u mat-tjubija kien jaqqat l-arti u hekk kien ikun maħbub mid-dixxipli. Iċkejken Kazimieru ta' 9 snin kien ġa imrawwen fil-biża' ta' Alla u għamel progressi kbar taħt it-treġija ta' Mallem Ekkaqli. Daqskemm kien wara ruħu indifferenti għal ħwejjeġ tad-dinja u għall-onuri tal-qrati, daqshekk kien mixtieq li jkattar teżori fil-ġenna. L-akbar devozzjoni tiegħu kienet lejn il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Spiss bil-lejl kien imur joqgħod arkubtejh wara l-bieb magħluq ta' xi knisja, anki fl-eqqil tax-xitwa, jitlob u jistenna l-għodwa biex jidħol u jieħu sehem fil-kant tal-matutin. Kellu wkoll devozzjoni kbira lejn Verġni Marija. L-innu li kien jgħid kuljum jissemma fil-ħajja ta' San Kazimieru u ġie trodott għal Malti mill-kanonku Duncan Farrugia fi żmien li hu kien kappillan ta' San Girgor tas-Sliema. Il-ġmien tiegħu mużikat bl-arja Franċiża tal-oriġinali. Il-Beatu Papa Ġwanni 23 jgħid hekk: Kull nisrani tajjeb għandu jafda fi Kristu, iwettaq dmirjietu skont il-kmandamenti li huma r-regola tal-kuxjenza tiegħu quddiem is-soċjetà, quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. In-nisrani m'għandux jaħrab il-liġi u jagħmel kompromessi, imma jgħix bla biża' u ċert mill-affarijiet tiegħu. Għandu jkun ta' għajnuna fil-problemi tal-paċi biex jissaħħaħ aktar kontra l-ħażen u l-iżbalji għandu jitlob isejjaħ l-għajnuna tal-grazzja
li tagħti id-dawl u l-qawwa. U int, kif qed tipprova tinqeda b'dak kollu li Alla ipprovdilek biex tkun ta' rigal għall-oħrajn? Kemm tmur ħerqan jew ħerqana lejn il-Knisja biex hemm tintaqa' ma' Ġesu fl-Ewkaristija, tadurah u tgħix bih? Kemm tfittex li taqdi dmirjietek sew skont l-istat tiegħek hekk li ma tagħmel l-ebda kompromess ma' min ikun se jwettaq inġustizzja? Talba mill-liturġija tas-sigħat: O Alla li tista' kollox, min jaqdi lilek isaltan, għamel li għat-talb ta' San Kazimieru naqduk dejjem b'ħajja tajba u qaddisa. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.